Ġurnata qabel is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja, Jorgen Fenek, ġie arrestat, Jorgen Fenek bat messaġġ lil tzjuh l-Ivan tat-Times qalu li kienet se tiġri xi ħaġa f'Portomaso. Dan intqal mis-Supretendent Keith Arnaud, l-investigatur ewlieni fil-każ ta' qtil ta' Defni Caruana Galizja. Arnaud kienet jixhed f'każ ta' libell li l-eks ġurnalista Times Ivan Camilleri fetaħ kontra l-Malta Today. Fil-qorti, Arnaud spjega li għal-ħabta tas-7 ta' filgħaxija ta' lejliet l-arrest ta' Jorgen Fenek, l-istess Fenek tkellem ma' tzjuh Ray Fenek dwar interess mit-Times fuq xi ħaġa li kienet se tiġri f'Portomaso. Wieħed mill-messaġġi li bat Jorgen Fenek lil tzjuh kien li f'Portomaso hemm Ivan tat-Times u wara messaġġ ieħor kien li Ivan kien qallu għax semhom jgħidu fin-newsroom. F'messaġġ ieħor li nqara mis-Supretendent Arnaud, Jorgen Fenek qal lil tzjuh li xi ħadd kienet jgħaddi din l-informazzjoni minn xi appartament fil-viċin. It-Times kienet keċċiet lil Ivan Camilleri minn ġurnalist magħha wara li anke ġie rrappurtat li der jisraq oġġetti minn supermarket ewlieni fin-Naxxar.